Kważi 65,000 persuna f'pajjiżna jinsabu f'riskju ta' faqar. Dan jirriżulta minn stħarriġi ppubblikati l-ġimgħa filgħodu mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika dwar il-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u Rawċin. Joħroġ ukoll li wieħed minn kull 5 persuni ta' inqas minn 18-il sena u ta' iktar minn 65 sena jgħixu f'riskju ta' faqar. Kważi nofs il-familji b'ġenitur wieħed huma f'riskju ta' faqar. Fl-istess sitwazzjoni huma terz tal-familji fejn jgħixu żewġ adulti u 3 tfal jew iktar. Mill-istħarriġ tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jirriżulta wkoll li iktar minn nofs il-Maltin u Rawċin ma jfilħux jħallsu għal vaganza ta' darba fis-sena barra minn xtutna. Kwart tal-Maltin mhumiex f'pożizzjoni finanzjarja li jħabbtu wiċċhom ma' spejjeż li ma jippjanawx għalihom. 10% mbagħad għandhom problemi bil-ħlas tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma, waqt li kważi 20% għandhom diffikultà biex isaħħnu darhom fix-xitwa. Kif kien mistenni dawk bla xogħol huma f'riskju ta' faqar 7 darbit iktar minn dawk li għandhom impjieg. 4 minn kull 10 persuni bla xogħol fil-fatt huma f'riskju ta' faqar. Skont it-tarifi pubblikat mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, ir-rata ta' persuni f'riskju ta' faqar is-sena l-oħra kienet l-ogħla waħda mill-2005 il qudiem.